Dan il-messaġġ jinborġ batu lill-Mansueto eżatt kif inhu forward jaħulu. Jekk tirċievi dan il-messaġġ tagħmlu tibagħtu l-Clint Mansueto di taf is-suq kemm ma jafasix ħafna. Jiena ma baċ messaġġi. Imma dan bagħtu Donald Guder lill-Mansueto. Uffiċjal kanfażer ta' Jinborġ. Le inti kieku tibagħtu di t-tifla ta' qed jaħdem miegħek kemm ma jaħqarix. Clint Mansueto saqsi lilu. Jekk tirċievi messaġġ bħal dan, tifforward jaħ il-Mansueto inti, il-tifla applikata għall-liċenzja hemm xahar kju hemm ċans tqabbiżili please. Mark, il-Prim-Ministru tkellem u tal-kommenti tiegħu. Jien tajtu l-kommenti tiegħi jumejn ilu u m'għandix inżid. Mistoqsija hi dan il-messaġġ tqabbiżili tifforward jaħ. Għax jinborġ tifforward jaħ kif inhu dan biex qabbiżilu. Ħanwieġbek, jiena ta' x'inqabbeż l-standards illi qed inżid. Le m'intix qed ġewwa d-direttorat imsemmi biex nagħtu l-aqwa servizz lill-poplu Malti. Ġifi dal messaġġ minn għand xi ħadd tifforward jaħ lill-Mansueto applikata għall-liċenzja tifla u hemm xi xahar kju hemm ċans tqabbiżili please. Tifforward jaħ għax jinborġ tifforward jaħ kif inhu l-Mansueto. Min? L-MIEJ. Fuq iġ? Fuq l-iskandli. Da' seffel l-kada' mi għaddit l-skuza għu xilte. Onorevoli, ħannu rikda l-messaċ, onorevoli. Għet jgħidlu biex għabbizlu l-tifla. Għet jgħidlu illi il-Prim-Ministru. Għet jgħidlu ġonis. Thank you very much. Tirċivu dan il-messaċ minn għan ċaħat. Ħaj Ministru, applikata l-licenzja t-tifla u għem xie xar kju għem ċans t-għabbizili, please. Ta' d-dohli l-Mansueto, t-forward jgħu. Għax jimborġ t-forward jgħu dal-messaċ eżat. Ġifi messaġġ minn għand votan dal-messaġġ tifforward jaħ il-Mansueto. Mhux dam dal-messaġġ. Qallu biex qabbiżilu. Tirċievi dal-messaġġ tagħmlu forward il-Mansueto. Dal-messaġġ tagħmlu forward il-Mansueto inti. Xi ħadd qed jgħidlek li t-tifla applikata l-liċenzja biex tqabbiżilha. Aħna bħala politikanti qegħdin hemm biex ngħinu. Ma dal-messaġġ, dal-messaġġ partikolari. Jiena nirċievi diversi messaġġi biex ngħin lin-nies. Da għalhekk biex tqabbiżilha pereżempju tibagħtulu l-Mansueto. Li nkunu qrib in-nies kontinwament. M'intix qed tirrispondini. Dal-messaġġ għalhekk biex tqabbiżilha inti tibagħtulu l-Mansueto għax jinborġ bagħtu kif inhu lill-Mansueto. Kemm il-darba l-affarijiet isiru skont il-liġi. Dan skont il-liġi biex qabbiżilu. Jiena naqbel l-affarijiet isiru skont il-liġi kif siwek tajjeb. Mela jinborġ bad dan biex qabbiżilu, taħseb li skont il-liġi dan. Xi ħadd jiġi għallajn u nabda l-messaġġ, pereżempju ara, tifforward jaħ il-Mansueto kieku inti. Applikata l-liċenzja t-tifla u hemm xahar kju hemm ċans tqabbiżili. Qabbeż le, inqabbeż. Dan il-messaġġ jinborġ bagħtu lill-Mansueto eżatt kif inhu forward jaħulu. Jiena nerġa' ngħid istess ħaġa li għattilkom. Nerġa' ngħidlek li jinborġ dal-messaġġ bagħtu lill-Mansueto eżatt kif inhu. Jiena ħanerġa' nżomm l-istess ħaġa li għattilkom. Aħna ġejna. Ġifieri la ma tqabbilx ma taqbilx mi jinborġ. Ħatini ċans nispondik. Mhux qed tirrispondi l-mistoqsija. Issa jekk ma toġbokx il-mistoqsija, ir-risposta dik xi ħaġa oħra. Le, l-mistoqsija ċara ħafna. Ir-risposta hija ċara. Aħna ġejna eletti min-nies sa nibqgħu hemm għannis u fejkon l-omżon lajnu natana, ħajsibuħ. Għajġvjanka biex tqabbiż. Fost tistatin il-mobile number ħalli kun tista' ibatu lek. Għatijajdlek biex tqabbiżlu t-tifla. Le, xaħti tijlek biex tqabbiżlu t-tifla. Forsi tistatin il-mobile number. Tina il-mobile number ħalli kun ħatti kun jista' ibatu lek. Eda. Aktar ċivi messaġġ bħal dan ara tagħmlu forward lill-Mansueto. Ħa naqrahu lek. Ħaj Ministru applikata għall-liċenzja t-tifla u hemm xahar kju hemm ċans tqabbiżili. Għax jinborġ bagħtu dal-messaġġ. Jekk dak kollu li kontu qed tagħmlu mhuwiex problema. Tista' tihom il-mobile number in-nies ħalli jibdew jibatulek ħalli inti wkoll tkun tista' tibda tqabbiżhom. Le, għax mhux sew jigawdu biss dawk in-nies li għandhom il-mobile numbers tagħkom. Naħseb jiena probabbli għandek intom kontom tu xi feature f'dan is-sens. Bħala meta kont kandidat, deputat, jew ministru, jiena l-mod ta' kif naħdem jiena qasbis uffiċċju distrettwali m'għandi. L'għandi kanvażis, l'għandi uffiċċju distrettwali ġifieri. Għax ma taqbilx mas-sistema? Għaliex is-sistema ta' kif naħdem jiena hija b'dak il-mod. Imma allura kif qed tiddefendi s-sistema ta' kif jaħdem ħadd ieħor? Is-sistema li evidentement fiha elementi illegali. Is-sistema li naħdem bija jiena bija hija dak il-mod. Qed tiddefendi min mhux qed jaħdem dak il-mod. Jiġibtek. Onorevoli, jekk tirċivi dan il-messaġġ inti tibagħtu lill-Mansueto din taf is-suq kemm ma jafasix ħafna. Din tiġi tifla ta' wieħed jaħdem issa jinnaf dik jekk hux reali. Dik vera, dik reali bagħtha Donald Guder. Le.